Isma, se narak Encounter? Intajba grazzi, u inti? Ajma kif ta' sew, se narak Encounter? Encounter. Encounter, li norganizzaw MCYN. Sewwa. Festival għazzazax u għal-gruppi kollha. Ħajkun hemm camping, workshops, talb, mużika. Ikel ħajkun hemm. Tej mhux ħaħaluk bil-ġuħ ja ħasra. Meta? Mill-ġimgħa 24 ta' Novembru sa 26 ta' Novembru. Naħsibha ħajkol ħallik tax. Taħsibha. Iva, naħsibha. Għadi kif tagħmel. Il-mamma mija. Għajdila. Għetlek l-sessir il-Malta Aviation Museum. Hemm xi link minflok toqgħod ċempilli. Hemm is-social stana ta' Malta Catholic Youth Network jew nkella fil-website mcyn.org/encounter. Buli, issa vera ħallik ta' ċaw. Ġejja, tarġa' xi semmi l-iktar encounter. Ma hemm se tkun ukoll. Hemm ħankun. U inti? Il-ħadd it-tajjeb. Illum, 19 ta' Novembru, il-Knisja qed tfakkar Jum il-Foqra. Nilqakom għal din il-quddiesa mill-Knisja Parrokjali ta' Santa Marija, magħrufa aħjar bħala l-Knisja l-Qadima ta' Birkirkara. Imexxi l-quddiesa l-Arċisqof Ċalxikluna, jikkonċelebra il-Kappillan Dunevan Caruana.
Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Kif smajtu minn introduzzjoni qegħdin fil-parroċċa ta' Santa Marija Mtella s-Sema, Birkirkara, aħna nafuha bħala l-Knisja l-Qadima, imma dina parroċċa żagħżugħa, parroċċa mimlija ħajja. Nirringrazzja ħafna lil din il-komunità nisranija tal-li qed tilqana hawnhekk illum anke f'din it-trasmissjoni permezz ta' xandir ta' TVM li nirringrazzjahom tal-platforms digitali li seguna nixtieq insellem il-kull min qiegħed isegwina, mod speċjali il-morda l-anzjani dawk kollha li llum ma jistgħux imorru l-quddies fil-parroċċi. Naf li jkun hemm min isegwina mbagħad imur il-Knisja jagħmel sew għaliex jiena mit-television la nista' nqarbnek u lanqas nista' tagħti l-assoluzzjoni. Ġifieri tajjeb li wieħed ma jinsiex lil ħadd min jista' niltaqgħu fil-knejjes tagħna bħalma qegħdin tagħmel lill-komunità żagħżugħa u sabiħa u diversi talenti. Llum Ġesu jitkellimna fuq it-talenti. Il-Papa wkoll jixtieq li llum mod speċjali niftakru fil-foqra. Il-bieraħ kellna l-maratona tal-Caritas, nirringrazzja ħafna lil kull min għen kif seta biex aħna nkomplu nagħtu servizzi lil ħutna li għandhom sitwazzjonijiet li jeħtieġu għajnuna speċjali u partikolari. Imma aħna l-kol b'xi mod foqra quddiem il-mulej minħabba d-difetti tagħna, minħabba l-passat tagħna. Ejju nresqu quddiem il-mulej il-faqar tagħna għax nafu li bil-ħina tiegħu jagħnina, jaħfrilna, iġedditna. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna l-nubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art lil bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej ben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi l-nubiet tad-dinja ilqa' talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbuk mulej Alla tagħna għatina li dejjem inġarbu l-ferħ tar-rabta tagħna miegħek. Għax lejna sħiħa u bla tmiem tinsab fli dejjem naqdu lilek li minnek jiġi kull ġid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsantal fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Eluq tal-ktib tal-Proverbi. Mara taħila min isiba tiswa ħafna aktar mill-ġawar, fuqha tistrieħ qalb żewġa u dan żgur ikunlu ta' ġid. Risq tajjeb iġġibru u mhux ħażin il-jiem kollha ta' ħajjitha. Tfittex suf u ħjut tal-qoton u taħdmu bil-qalb b'idea. Tmitt idea għal-mażel u jaqbdu d-dussis idea. Tiftaħ mal-fqir idea. Tmitt idea lejn l-msejken. Arriqa l-ħlewwa tal-mara, firħa żbuħita, mara li tibża mill-mulej ta' min faħħara. Għatuha mill-frott ta' xogħol idea, ħajfaħruha f'bibien il-belt l-emejjel tagħha. Il-kelma tal-mulej, il-roddu ħajr, il-Alla. Sarm responsorjali, ħini kull min jibża mill-mulej, ħini kull min jibża mill-mulej.
ħini kull min jibża mill-mulej, kull min jimxi fit-triqat tiegħu. Mix-xogħol ta' idejk inti tiekol. Ħini int u risqek tajjeb, flimkien. Ħini kull min jibża mill-mulej. Martek tkun bħal dili għammiela fl-irkejjen ta' darek u lidek bħal xitel ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Flimkien, ħini kull min jibża mill-mulej. Ara kif ikun imbirek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ibirkek il-mulej minn Sion. Jalla tara l-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha. Jalla tara ulied u lidek. Flimkien, ħini kull min jibża mill-mulej. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lit Tessalonkin. Dwar il-ħin u żmien ħuti ma għandix bżonn niktbilkom. Intom tafu sewwa li jum il-mulej jiġi għall-arrieda bħal ħalliel bil-lejl. Meta kulħadd jibda jgħid slim u mistrieħ, dak il-ħin stess bħallu ġieħ fuq mara li tkun waslet għall-ħlas tiġi fuqkom għall-arrieda l-qerda u ma jeħilsu b'xejn. Ħuti, intom m'intomx fid-dlam biex jum il-mulej jieħodkom għall-arrieda bħal ħalliel. Intom il-kol uliet id-dawl u uliet il-jum. Aħna maħniex uliet il-lejl, anqas uliet id-dlam. Għalhekk ma għandniex norqdu bħall-oħrajn, iżda nisru u ngħixu bil-qies. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħar lill-Alla. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom, jgħid il-mulej. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu din il-parabbola. Wieħed li kien se jsiefer sejjaħ lill-qaddejja tiegħu u ħallilhom ġiedu f'idejhom. Lil wieħed ta' 5 talenti, lil ieħor 2 u lil ieħor 1, kull wieħed skont il-ħila tiegħu u siefer. Dak li kien ħal 5 talenti mar minnu fih ħaddimhom u qala 5 oħra. Hekk ukoll dak li kien ħa 2 qala 2 oħra. Iżda dak li ħa wieħed mar ħaffer fl-art u ħeba flus sidu. Wara ħafna sid dawk il-qaddejja reġa' lura u beda jagħmel il-kontijiet magħhom. Resaq qudiemu dak li kien ħa 5 talenti u ġieblu 5 talenti oħra. Sinjur, qallu, 5 talenti ħallejt li f'idejja, hawn ara qlajt 5 oħra. Qallu s-Sinjur, sewwa għaddej tajjeb u fidil. Int kont fidil fil-ftit u jien se nafdak fuq ħafna. Idħol fil-għena ta' sidek. Resaq ukoll dak li kien ħa 2 talenti u qallu, Sinjur, 2 talenti ħallejt li f'idejja,
hawn ara lajt tnejn oħra. Qallu s-Sinjur, sewwa għaddej tajjeb u fidil, int kont fidil fil-ftit u jien se nafdak fuq ħafna. Idħol fl-għena ta' sidek. Iżda resaq ukoll dak li kien ħa talent wieħed u qallu, Sinjur, lilek nafek bħala raġel aħrax, taħsad fejn ma żrajtx u tiġbor fejn ma xerritx. Bżajt u mort ħbejt it-talent tiegħek fl-art. Hawn ara għandek dak li hu tiegħek. Qabes is-Sinjur qallu, għaddej ħażin u għażin, kont taf li jien naħsad fejn ma żrajtx u niġbor fejn ma xerritx. Mela kien imissek mort qed flus il-bank biex meta niġi kont immur niġborhom blimax. Ħudulu mela it-talent u għatuh lil dak li għandu l-10 talenti. Għax kull min għandu jingħatalu u jkollu żejjed ukoll. Iżda min ma għandux jittieħidlu saħansitra dak li għandu. U lil dan il-qaddej bla fejda itfuh il-barra fid-dlam. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tażżiż tas-snien. Il-kelma tal-mulej bit-tagħlim tal-Evanġelu tnatfu minnu bih. Din is-sena diġà smajna bil-kelma talent, jekk tiftakru f'wieħed mill-ħdud kellna l-parabola sabiħa ta' Ġesu dwar il-maħfra ta' dawk it-tnejn li kellhom jagħtu somma ta' flus. Wieħed kellu jagħti lil sidu 10,000 talent. U għedna li talent hija kelma antika li tfisser kejl tad-deheb jew tal-fidda. U kejl qawwi ħafna, illum meta ssarraf talent jew ta' fidda jew ta' deheb qed nitkellmu dwar mijiet ta' eluf jekk mhux miljuni. Imma fil-lingwa tagħna dan il-kejl talent sar ifisser ukoll kapaċità li wieħed għandu. Kemm għandu talenti, anke bl-Ingliż ngħidu he is a talented person. He or she. Imma għaliex il-kultura tagħna impressjonata ħafna bil-parabola tal-lum fejn wieħed jirċievi dan il-kejl ta' investiment ta' deheb jew fidda u mistieden iħaddimhom. U meta aħna ngħidu għandek talent ħadmu mingħajr ma nafu forsi imma x'il-kultura tagħna ħadet propju xorbot mill-dawl tal-Evanġelju qed infakru fil-parabola li smajna llum mill-Vanġelu ta' San Mattew. U l-mulej qed jgħallimna li l-ewwel nett kulħadd għandu responsabiltajiet mhux kulħadd l-istess. Waħda mill-affarijiet li tolqotni fil-parabola ta' Ġesu u li mingħajr ma jiġġustifika għaliex dana is-sinjur tal-parabola li kien se jsifer isejjaħ lill-qaddejja tiegħu lil wieħed jagħtih 5 talenti, lil ieħor 2, lil ieħor 1. Ma jgħidx għaliex. Żgur imma jgħid kull wieħed skont il-ħila tiegħu, jgħid hekk, kull wieħed skont il-ħila tiegħu. Mela qed jgħidilna wkoll li dak li qed jiġi afdat lilek fil-ħajja huwa skont il-qis tiegħek. Aħna bil-Malti x'ngħidu skont il-muntanja is-silġ, skont il-muntanja is-silġ. U kulħadd ikollu salib jiġih tailor made, skont il-ħila tiegħek, skont kemm tiflaħ. Imma hija responsabilità wkoll. Li hemm bżonn nifhmu llum huwa li se jkollna nagħtu kont tal-ħiliet tagħna ta' dak li l-mulej afdalna. U l-mulej afdalna
relazzjonijiet, imħabbiet, esperjenzi, ħiliet, ix-xogħol li għandna nagħmlu, id-doveri li għandna. Dawn huma kollha talenti, huma kollha rigal tal-mulej u rridu nagħtu kont tagħhom. Forsi il-kelma li tiġbor anke għaliex hija kelma ta' moda kbira llum li tiġbor is-sinifikat profond ta' din il-parabola ta' Ġesu hija l-kelma kontabilità bl-Ingliż accountability. Irridu nagħtu kont ta' dak li rċivejna u ta' dak li ġejna avdati bih. Minnhom meta jħares lejna l-isfijiet u jkellem lil San Pietru, Ġesu jgħidlu iżjed ma jingħatalek, iżjed jippretendu minnek. Għandek peace. Qawwi imma se jkollok tagħti wkoll kont ta' dak li bih ġejt avdat. Kien hemm dak li ma ħaddimx it-talent tiegħu. Jgħidlu, Sinjur, jiena nafek bħala raġel aħrax, taħsad fejn ma żrajtx u tiġbor fejn ma xerritx, bżajt. U mort ħbejt it-talent tiegħek fl-art. Ejjew nieqfu ftit fil-ġustifikazzjoni li għati dan il-qaddej li m'għamel xejn. Nafek bħala raġel aħrax, jgħidlu lis-sit. Li b'xi mod inti tagħti t-talent imma mbagħad naf li fejn ma żrajtx tippretendi li taħsad u tiġbor fejn ma xerritx. Naf li inti tippretendiha ftit qed jgħidlu, imma bżajt. Min jaf kemm il-darba l-biża' fil-ħajja, l-biża' ta' Alla, jew inkella l-biża' mir-responsabilità, ġalitna nagħmlu bħal dan il-qaddej. Nitfgħu kollox ġo maktur u jibqa' kollox kif inhu. Jekk aħna rridu nkunu ta' kontribut fil-ħajja tagħna anke għas-soċjetà, għax din il-kelma li jgħid Ġesu hija l-kull min għandu kull tip ta' responsabilità. Hija li m'għandniex inkunu paralizzati bil-biża' jew għaliex se jkollna nagħtu kont. Il-fatt li trid tagħti kont m'għandux ibeżżak u jipparalizzak. Anzi għandu jkun xprun għalik biex tagħmel li tista' l-mulej se jagħtik l-għajnuna. U aħna rridu wkoll inkunu ta' sapport għal xulxin. Jiena dejjem tolqotni l-fatt li ma' dan il-Vanġelu li jitkellem dwar il-bżulija wara kollox u l-fatt li rridu nagħtu kont tal-ħidma tagħna, il-Knisja tagħżel propju l-għeluq tal-ktieb tal-Proverbi. Wieħed mill-kotba favoriti tiegħi jrid ngħidilkom, għaliex huwa sensiela l-ktieb tal-Proverbi taqwil. Hija waħda mill-ikbar u l-isbaħ kollezzjonijiet taqwil li għandha madwar 2000 sena llum. U uħud minnhom nirrepetuhom aħna propju bejnietna. Il-ktieb tal-Proverbi huwa sensiela taqwil, sbieħ ħafna. Imma jikkonkludi dwar riflessjoni sabiħa fuq il-veru kobor tal-mara. U jgħid il-mara sabiħa, attraenti, ma mhux dak il-kobor tagħha, għax dak jiġu jmur. Imma hija l-bżulija, l-għaqal, l-imħabba vera. U hija ħaġa sabiħa li l-kelma ta' Alla tpoġġilna lin-nisa ta' bżulija kbira, ta' għaqal, ta' fedeltà, dawk li sofru fis-silenzju, li jaraw il-lulidhom jinkwetaw mill-bot bħala il-kriterju tal-veru kobor. Kemm ħaġa sabiħa li nagħmlu attenzjoni kemm il-mulej japprezza iż-żbuħija vera tal-mara li hija żbuħija tal-qalb.
u li tkun għalina eżempju ta' kontabilità, ta' accountability. Mhux ħaġa li se nagħmluha fil-headlines ta' xi ħaġa, imma l-mulej li jara l-qalb u jiżina jaf li l-kull minu bieżel bħal mara tal-ktib tal-Proverbi jgħidlu idħol fidil u għaqli inti, idħol fil-għena ta' sidek. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdin itħalla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu għalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li hu meqjum u meġġa flimkien mal-missier u mal-liben, u li tkellem f'fomm il-profeti. U fi knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra tan-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Fid-dawl ta' din il-kelma tal-Alla ju nitolbu llum dawl erf biex narfu it-talenti, il-kapaċitajiet, il-ħiliet, ir-relazzjonijiet li bihom ġejna fdati f'ħajjitna għax hemm bżonn nagħtu kont ta' kemm ħabbejna, ta' kemm konna biżlin, ta' kemm konna onesti. Nitolbu. Nitolbu għal ħutna li għaddejjin minn xi tip ta' faqar. Mhux biss tal-flus, il-faqar tas-solitudni, il-faqar tad-dipendenza minn xi sostanza jew minn xi vizzju. Il-faqar ta' min huwa akkużat u imċaħħad mid-dinjità u l-fama tajba tiegħu. Nitolbu għal kull min hu fi stat ta' faqar biex aħna qatt ma nwarbu l-ħarsa tagħna minn ħutna li għandhom bżonna. Nitolbu. Nagħmlu talba speċjali għal paċi fl-Ewropa imma wkoll fl-art ta' Ġesu, l-art imqazza. Nitolbu. Nitolbuk mulejt il-qattalb tagħna u tatina il-kuraġġ li nħadmu dak kollu li tajtna bi gratitudni u b'responsabilità bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li s-sagrifiċċju li sejrin nofru lill-kobor tiegħek jaqlanna l-grazzja li nkunu fidili lejk u jiksbinna l-frott tal-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna l-fuq. Nizuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq ta' sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġeddet il-bniedem il-qadim. Bil-mewt tiegħu ħassar id-nubiet tagħna. U wara bil-qawmin tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem, bitluħ tiegħu fil-lemin tiegħek missier fetħinna l-bibien tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. U li Alla tal-eżerċiti ismejtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smawiet. Imbirek min ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej. Inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal. Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġarat il-ħajr. Tali disċipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U mit-sokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatin lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-ulu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja
għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnata. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħidnu bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħidnu bit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħidnu bit tad-dinja għatina. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek, eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħasen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf Talla, danu li neħib nubiet tad-dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun fejha.
Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. O Ġesu Eukaristija kun inti l-ferħ u lena ta' ħajti kollha. Qegħdin fix-xahar ta' Novembru u niftakru wkoll fl-eżies mejtin tagħna. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem jistrieħu fis-sliem. Nfakkarkom li din il-ġimgħa lejn l-aħħar tal-ġimgħa il-ħamis u l-ġimgħa se jkollna l-Assemblea Djoċeżana. Monsir Kappillan ikun jista' jispjegalkom anke kif tistgħu tipparteċipaw billi segwu online. Imma nitolbu ħafna biex din l-Assemblea Djoċeżana anke fl-ispirtu ta' knisja sinodali, knisja li nimxu fl-imkien bħala familja kif jixtieq il-Papa, nikbru biex nifhmu x'jirid Ġesu għalina illum. Imbagħad is-Sibt u l-Ħadd hemm attività importanti ta' għali fil-Mużew tal-Avjazzjoni għaż-żgħażagħ. Nistieden lil żgħażagħ tagħna biex jipparteċipaw. Fil-fatt bħallum ġimgħa l-quddiesa tkun minn ta' għali, nispera ma tagħmilx ix-xita, ma inna nitolbu għax-xita, l-aħwa nitolbu għax-xita għax m'għamlitx qatra sura ta' nies. U issa ġifieri tgħidux inkella l-isqof qal ma tagħmilx ix-xita x'għandna bżonna. Millum nippreparakom anke l-ħadd li ġej bad nispjega iżjed, mhux din il-ġimgħa l-ġimgħa ta' wara se jkollna avveniment importanti għall-Knisja f'Malta u Għawdex. Se jkollna fostna il-kapijiet, il-presidenti tal-konferenzi episkopali tal-Ewropa kollha. Se jkunu hawn fostna madwar 30 isqof u kardinal li se jiltaqgħu bħalma nagħmlu darba fis-sena u din is-sena laqgħa se ssir Malta. Nitlobkom issegwuna bit-talb tagħkom. Se jkun hemm 3 ijiem fejn il-quddies li aħna nagħmlu flimkien. Se jkun hemm waħda l-Konkatedral ta' San Ġwan, waħda il-Mosta u l-oħra il-Katedral tal-Imdina jkunu miftuħin għall-komunità kollha u nixtieq li mhux jiġu daw l-isfijiet mill-Ewropa kollha u jsibu siġġijiet vojta u bankijiet vojta. Jiġifieri nħeġġiġkom biex min jista' jattendi, imma se jkun hemm anke promos fuq ix-xandir biex ikolkom l-informazzjoni anke avviżi fil-parroċċi. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagramenti mqaddes. Bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnu kordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-Quddiesa tal-lum il-Knisja ta' Santa Marija f'Berkikara, knisja li nbniet fl-ewwel snin tas-seklu 17 fuq sit fejn qabilha kien hemm knisja medjevali li ma baqgħetx tintuża u nħatted biex tagħmel spazju għall-knisja li hawn illum. Fis-seklu 19 ġarbet ħsarat estensivi fis-saqaf u fil-kopla minħabba l-pedamenti tal-knisja nbnew fuq saffi ġeoloġiċi differenti, inkluż blat artab li kkawżaw ħsarat konsiderevoli tul is-snin. Il-binja tal-Knisja sarula studji tekniċi matul dawn l-aħħar 5 snin u issa jmiss li jsir intervent biex jissaħħaħ il-pedament tagħha. Il-Knisja hija skedata bħala monument nazzjonali tal-ewwel grad u hija mniżla fl-Inventarju Nazzjonali tal-Proprjetà Kulturali tal-Gżejjer Maltin.
Qabel intemmu din ix-xandira nħeġġukom biex min jixtieq jagħti donazzjoni lill-Kċina ta' Marta, proġett tal-Knisja li jgħin ma' 350 persuna fil-ġimgħa biex ikollhom ikla bnina kuljum, jista' jidħol fuq il-website loop.mt. Grazzi tal-li naqgħodtu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.